Għal sin oħra Għawdex kien Mimli Daqs Bajda Bil-Maltin u t-turisti li għażlu lill-gżira tat-tliet għall-btala tagħhom fit-tmiem il-ġimgħa tal-festa ta' Santa Marija, anke jekk in-numri kienu inqas mis-soltu minħabba ċ-ċirkostanzi straordinarji li ninsabu fihom bħalissa kawża tal-imxija. Joe Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawdex tat-Turiżmu, qal li l-aħħar ġranet kienu kkundizzjonati mill-imxija fejn jitlu t-turisti, iżda ma jistax jingħad l-istess għall-Maltin. Il-numri ta' turisti barranin f'Għawdex kien inqas minn dawk ta' snin imgħoddija, fejn fi snin preċedenti matul ġranet ta' dan il-perjodu ta' Santa Marija ma kontx issib akkomodazzjoni vojta f'Għawdex, dan ma kienx il-każ din is-sena. Madankollu Għawdex kien u baqa' destinazzjoni popolari ħafna mal-Maltin. Fil-fatt, minkejja li d-domanda tas-suq domestiku għall-akkomodazzjoni ma kienx fuq il-livelli ta' snin oħra, ħafna Maltin xorta għażlu li jaqsmu l-fliegu għal ftit ħin ta' mistrieħ. Aħna fis-tħarriġ li għamilna fost il-membri tagħna fis-settur tal-lukandi irrapportawna li l-okkupanza kienet varja bejn is-60 u 70% f'dawn il-jiem ta' Santa Marija. Imbagħad fis-settur ieħor tal-akkomodazzjoni f'Għawdex tas-self catering li jiġbor fih il-farmhouses u l-appartamenti, l-okkupanza kienet aħjar u varjat bejn 80 u 85%. Il-vapuri tal-Go Channel ħadmu b'servizz ta' shuttle biex ilaħqu mad-domanda bir-raba' vapur żgur li hemm biex kien hemm inqas tennija u telf ta' ħin.